l-4 ta' April 2014, id-data li fiha Mary Louise Colejro Preca se tinħatar bħala d-9 President tar-Repubblika ta' Malta u t-tieni President mara. Hija għandha 55 sena u dan ifisser li se tkun l-iżgħar President li qatt kellha Malta. Mary Louise Colejro Preca ingħatat żewġ ċertifikati mill-Università ta' Malta. Gradwat fil-Baċellerat tal-Arti fl-Istudji Legali u Umani, kif ukoll għandha diploma ta' Nutar Pubbliku. Ilha fix-xena politika għal 40 sena sħaħ, fejn fost oħrajn okkupat il-kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista. Kienet membru fl-Uffiċċju Nazzjonali taż-Żgħażagħ Soċjalisti li llum il-ġurnata huwa magħruf bħala l-Forum Żgħażagħ Laburisti, kif ukoll kienet il-President tal-Għaqda Nisa Laburisti. Mary Louise Colejro Preca kienet eletta l-ewwel darba fil-Parlament fl-1998 u kienet l-ewwel membru parlamentari li kienet eletta fl-istess elezzjoni. Hija kkontestat total ta' 4 elezzjonijiet ġenerali fejn ġiet eletta kull darba. Fl-2008 saret l-elezzjoni għal mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista b'Mary Louise Colejro Preca tikkontesta l-kariga. L-elezzjoni ntrebħet mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Fl-aħħar elezzjoni ġenerali tagħha, dik tal-2013, hija kisbet 5707 voti minn fuq is-sitt distrett. 1791 vot iżjed mill-kwota tal-istess distrett. L-unika persuna li ġabet iżjed voti minnha kien fil-fatt il-Prim Ministru Joseph Muscat. L-istess Prim Ministru ħatar lil Mary Louise Colejro Preca bħala Ministru tal-Familja u Solidarjetà Soċjali. Kariga li hija damet tokkupa għal 368 ġurnata, jew fi kliem sempliċi sena u 3 ijiem. Minkejja li mhix se tibqa' Ministru, bħala President elett hija se tibqa' tieħu ħsieb fost oħrajn l-Istrateġija Nazzjonali kontra l-Faqar, il-Food Aid Programme u l-Kummissjoni Nazzjonali Familja.